Minkejja li hu responsabbli mill-kura tal-anzjani, il-Ministru Michael Farrugia wara li m'għandux idea ta' x'qed jiġri fost dawn il-persuni vulnerabbli. U konferma dan meta mistoqsi minn Net News dwar kemm hemm anzjani li għal xi raġuni għadhom ma tlaqmux kontra l-COVID-19. Fil-fatt meta mistoqsi biex jagħtina ċifra, il-Ministru Farrugia qal biss li din l-istatistika tinżamm mill-Ministeru tas-Saħħa. L-anzjani kollha jaqgħu taħt ir-responsabilità u l-appuntamenti jingħataw u l-istatistika tinżamm mid-Dipartiment tas-Saħħa. Fl-istess waqt il-Ministru tal-Anzjani ftaħar kemm kien hemm persuni li rċivew it-tilqima f'darhom għax għal xi raġuni ma setgħux joħorġu. Madankollu baqa' ma qalx kemm wara 3 xhur għad hemm anzjani li ma rċivewx it-tilqima. U dan meta madwar id-dinja kollha ingħatat priorità assoluta lill-anzjani bħala fost l-aktar persuni vulnerabbli fis-soċjetà.